Waqt laqa li kellu mal-Prim Ministru Joseph Muscat li Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia sostna li l-Parlament għandu jkun aktar rappreżentattiv, b'dibattitu ħieles u awtonomu mill-partiġjanizmu. Ir-rwol tal-Parlament biex ikun hemm aktar empowerment proġetti li nistgħu nagħmlu fuqhom għaċ-ċittadini. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li huwa perswas li l-Speaker se jagħmel ħiltu kollha biex fi żmien li ġej jiskrutinizza l-proċess demokratiku tal-Parlament. Muscat sostna wkoll li jagħmel ħtieġa biex il-Parlament ikun strutturat bl-aħjar mod possibbli biex kun hemm l-iskrutinju adattat għal liġijiet li jkun hemm quddiem il-Kamra. Bi-pjan li nixtieq li jkun maqbul bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra l-awtonomija sħiħa tal-Parlament. Illi hemm issues, ovvjament irid ikun hemm regoli ta' governance, ta' meta tgħid awtonomija parlamentari jfisser ukoll mbagħad li jkun hemm regoli baġitarji, għandek kwistjoni ta' nefqiet, eċetera, eċetera. Bejn il-Parlament imma fl-awtonomija tiegħu mbagħad irid jirregola li nnifsu anke b'mod amministrattiv u li fil-fehma tiegħi ċertu affarijiet li bdew tajjeb ħafna fil-leġislatura li għaddiet. Intant waqt il-laqgħa mal-kap tal-Oppożizzjoni, l-Speaker qal li ser ikun qed jaqdi l-rwol tiegħu b'dinjità u ser ikun qed jagħmel l-almu kollu tiegħu biex jiġu assigurati drittijiet ta' kull membru parlamentari. Farrugia sostna wkoll li l-rwol tiegħu kien ser ikun il-bogħod mill-politika partiġjana. Illi l-rwol tiegħi illum anke min jafni attiv fil-politika kompletament dik hija xi ħaġa li hija magħluqa. Fil-fatt fid-diskors tiegħu qed biex li għamel taċċenna għalija jiena eżattament kif ittieħed il-vot dak il-ħin stess irreżenjajtu u sospendejtu mill-Partit Laburista. Angelo Farrugia u Laurence Gonzi qablu fuq il-bżonn li jkun hemm Parlament iżjed awtonomu. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni Laurence Gonzi qal li minkejja li l-Oppożizzjoni votat kontra nominazzjoni biex Farrugia jkun nominat bħala Speaker, l-Oppożizzjoni ser tħares il-qudiem biex taħdem mal-Speaker il-ġdid. Il-President, il-Speaker, min jippresjedi l-istituzzjoni parlamentari jixraqlu ir-rispett u d-dinjità mhux biss tal-partiti politiċi imma tal-poplu Malti u Awċi kollu. Farrugia kien akkumpanjat mid-deputat Speaker Censu Gallia, il-whip tal-Partit Laburista Carmelo Abela u dak tal-Partit Nazzjonalista David Agius u l-iskrivan tal-Kamra Ray Scicluna.